Illum se nitkellmu fuq il-Fundatur tal-Bibljoteka, il-Kavallir Franċiż Jean-Louis Garand de Tencin, li kien jgħix fis-seklu 18. Issa il-Bibljoteka bħala kollezzjoni kienet inbdiet ħafna qabel, meta fl-1555 il-Gran Mastru Claude de la Sangle, Franċiż ukoll, kien ħareġ digrit fejn qal li l-kavallieri fit-testamenti tagħhom kellhom iħallu l-kotba l-teżor tal-ordni. Fis-seklu 17 kien hawn dan il-Kavallir Franċiż Garand de Tencin. Issa de Tencin kien ukoll kellu influenza kbira tal-filosofi tal-Enlightenment. Fil-fattu kien iqis il-kultura bħala ħaġa importanti ħafna bħala arma kontra l-ignoranza. Bejn l-1742 u l-1749 de Tencin kien intbagħat Ruma mill-ordni bħala ambaxxatur li Santa Sede. U kien hawnhekk li huwa għamel ħbieb ma' Kardinal Spanjol Portocarrero, kienu tnej bibliofili kbar, kienu kollezzjonisti ta' kodba u strumenti wkoll. U meta miet Portocarrero fl-1760, de Tencin xtara kollezzjoni tiegħu li kienet tilħaq mal-6000 ktieb u bihom ifforma in-nukleus tal-dik li aħna nafu bħala biblioteka pubblika. Għall-ewwel ma kienitx hawnhekk wara li inħarġet minn San Ġwan, peress li San Ġwan imbagħad kien żgħir wisq dik il-kamra fuq l-oratorju ta' San Ġwan. De Tencin akkwista post li kienu jgħidulu l-Fantoni, dak kien post kbir, kien palazz, u hemmhekk għamel il-biblioteka il-ġdida tiegħu. Bħala bibliotekarju huwa sejjaħ lil ħabib kbir tiegħu, il-Assis Sawċi Gian Franġiska Aġuża Soldanis, li aħna nafuh bħala bniedem kolt ħafna li kien studjuż u li ħallina ħafna pubblikazzjoni tu kitbiet tiegħu. Qed naraw hawnhekk ktieb interessanti ħafna li fuq il-qoxra tiegħu hemm l-arma ta' de Tencin b'mod dekorattiv ħafna. Issa dan il-ktieb huwa importanti għax huwa parti manuskritt u parti ktieb. Fl-ewwel parti manuskritta hemm kopja ta' ittra li de Tencin bagħat lill-Papa fejn jitolbu biex jagħti permess lill-ħabib tiegħu Portocarrero biex fuq l-abitu ta' kardinal tiegħu ikun jista' jilbes ukoll il-salib tal-ordni, is-salib bit-tmien ponot. Il-Papa mbagħad wieġeb forma stampata mhux manuskritta, forma speċi ta' ktieb żgħir fejn dan il-permess. Kodba oħra li naraw de Tencin hawnhekk huma kodba li ikkommissjonaw stess fi fazzaru għalih personali u nistgħu naraw l-arma tiegħu anki fuq il-paġni ta' ġewwa. Kif ukoll kodba li ntbagħtu għandu mill-Istamperija Reali, mir-Re Luigi 15 li kien ħabib tiegħu, għax hu bħala de Tencin bħala nobli, ovvjament kien mitħla tal-familja reali, u ir-Re kien jibgħatlu kodba stampati fl-Istamperja Reali. Tip importanti li kien jifforma parti mill-kollezzjoni de Tencin huma l-profezija ta' Nostradamus. Dan huwa edizzjoni bikrija ħafna tal-1566. Fuq ġewwa naraw il-bookplate ukoll bl-arma ta' de Tencin u nsibuh ukoll imniżel fil-katalgu tiegħu. Għandna wkoll daw il-kotba mill-kollezzjoni ta' Portocarrero tal-Kardinal bl-arma tiegħu fuq il-xhur tagħhom. Kodba importanti ħafna u rari ħafna li kienu jagħmlu parti mill-kollezzjoni tiegħu. Hawnhekk naraw il-provi di nobiltà ta' de Tencin u għandna wkoll it-testament tiegħu miktub bidejh kif nistgħu naraw il-kitba taqbel ħafna mal-kitba tal-katalogu, ġifieri l-istess sit, kitibha hu stess, kiteb it-testament tiegħu. De Tencin miet nhar l-10 ta' Ġunju tal-1766. Meta miet il-Bibljoteka kienet għadha fil-Fantoni, ma kienx għadu imbena dan il-bini. Ġifieri nistgħu ngħidu li l-ħolma tiegħu issa ma kienx seħħit totalment. Mbagħad kien 10 snin wara fil-Kapitlu Ġenerali tal-1776 fejn Gran Mastru iddekreta il-bini ta' post ġdid biex jisservi bħala biblioteka.